Tajjeb, l-ewwel qed nittama li tinsabu tajbin u nittama wkoll li hekk fi żmien li qed ikollna flimkien kulħadd qed isib xi ħaġa interessanti li forsi wieħed jagħmel matul il-ġurnata u fil-ħin liberu tiegħu. Hekk kif anke semmejna l-aħħar darba tkun ħaġa interessanti li biex tgħinek f'dan is-suġġett u tkompli tinteressa aktar ruħek fih. Li forsi wieħed ifittex daqsxejn xi informazzjoni marbut ma' astronomy, mal-astronomija. Min minnkom forsi segwa jaf li anke f'dawn l-aħħar żminijiet kien hemm diversi avvenimenti fejn jidħol l-astronomija li kienu interessanti ħafna u storiċi sa ċertu punt. Forsi wieħed ifittex daqsxejn fejn jidħol in-NASA anke wkoll l-SpaceX ħaġa li għamlu fl-aħħar ta' Mejju bidu ta' Ġunju. Hekk illum li ħankomplu nagħmlu se nkomplu nitkellmu ftit dwar Earth and Space għalkemm fil-verità ħankomplu naraw ir-relazzjoni bejn id-dinja u x-xemx. Fl-aħħar ġurnata, fl-aħħar lezzjoni, propju bkonna tkellimna daqsxejn dwar il-ġurnata u l-lejl u għedna kif tinħoloq din. U prattikament semmejna żewġ affarijiet għedna li d-dinja iddur fuqha nfisha u apparti minn hekk għandek il-parti li qiegħda tħares lejn ix-xemx hija dik il-parti li qiegħda matul il-jum filwaqt li l-parti l-oħra qiegħda matul il-lejl. Forsi llum ħankomplu nitkellmu fuq dawn iż-żewġ punti isna ħanaraw daqsxejn dak li għandu x'jaqsam mas-sena u anke wkoll dak li għandu x'jaqsam mal-istaġuni. Propju l-iktar ħa nitkellmu ftit fejn jidħol l-istaġuni għaliex hija xi ħaġa li hija marbuta wkoll prattikament maċ-ċiklu tas-sena. Imma ma nafx jekk għad ġralkom bħali. Jiena fi żmien li għaddew meta kien hemm żmien il-milied f'Diċembru. U propju kont qatt nipprova neċċekkja daqsxejn dwar it-temp tagħna u anke qatt infittex fuq postijiet differenti. U meta kont qed infittex ftit, apparti li l-milied f'Malta nafu kif ikun anke it-temp bejn wieħed u ieħor, ikun beda jiffriska xi ftit, ħafna drabi anke nibdew nbidlu l-ħwejjeġ tagħna, ġieli tkun daqsxejn dik il-ftit xita, jew anke dak ir-riħ kiesaħ, forsi iktar ma jgħaddi żmien isir friska daqsxejn iktar. Imma jekk wieħed joqgħod jinnota ftit jaf li f'ċertu pajjiżi il-kesħa f'dan iż-żmien tal-milied tkun kbira. Jien naf pereżempju jekk tkun lejn Londra, żgur li jkollok bżonn tuża xi ġakketta aktar ħoxna jew coat, xi xibċa xalla jew inkella xi skufja jew ingwanti għax il-kesħa tkun kbira. F'postijiet bħalma huwa pereżempju ġewwa Norway li qiegħed fin-nord tal-Ewropa. Wieħed mhux biss ikollu bżonn affarijiet ta' ġiegħed imma wieħed joqgħod attent anke mħabba s-silġ għaliex huwa żmien li huwa kiesaħ. U ħafna drabi aħna meta ikollna f'moħħna l-idea ta' milied, ikollna f'moħħna l-idea ta' kesħa, ta' forsi silġ, ta' dak li jkun qiegħed jinġabar id-dar forsi madwar fireplace ħaġa jew oħra. Imma waqt li kont qed infittex ftit fuq dan iż-żmien indunajt li mhux kulħadd jiċċelebrah bħalna. Għax propju f'ċertu pajjiżi fid-dinja, żmien il-milied jiċċelebraw pereżempju ħdejn il-baħar. Bżaqhom barra bil-malja b'xi barbecue tajjeb u bdiet ngħid imma dawn huma dawn il-postijiet li ma kienu. Pereżempju fil-25 ta' Deċembru li għadda ġewwa l-Awstralja dan kien it-temp. Temp li kien b'nazzi, li kien hemm diversi nies li marru fejn il-baħar, bħalhom ukoll kien hemm nies li kienu ġewwa New Zealand. Tara ħafna nies li bżien ta' Father Christmas imma jixxemxu fuq il-baħar jew inkella jagħmlu xi surfing fuq xi mewġa. U toqgħod tgħid imma dawn jekk qegħdin niċċelebraw l-istess festa fl-istess żmien fil-25 ta' Deċembru. X'inhi r-raġuni li f'New Zealand ġewwa l-Awstralja ikollhom dan it-tip ta' temp, dan it-tip ta' staġun, mentri aħna u l-kumplament tal-Ewropa it-temp ikun kemm xejn differenti. Jiġifieri nistgħu ngħidu li fil-verità dawn il-pajjiżi li għandu warajja jiċċelebraw il-milied tagħhom fis-sajf. Mhux hekk biss imma dan l-aħħar kont anke qed nara xi ritratti tan-nies li naf li joqogħdu ġewwa l-Awstralja. U ngħid li filwaqt li aħna mexjin lejn is-sajf, dawn in-nies li jiena naf kellhom l-ewwel maltemp, kellhom anke wkoll l-ewwel kesħa tagħhom, jiġifieri huma resqin fil-verità lejn ix-xitwa. Donnu qisu bil-kontra tagħna. U fl-istess ħin tgħid imma aħna mhux fuq l-istess dinja ngħixu veru li post daqsxejn il-bogħod minnha, imma x'hemm daqshekk differenti. Infatti li għamilt din il-biċċa xogħol li forsi kienet ħatejni f'daqsxejn. Imbagħad mappa tad-dinja u bdejt nimmarka dawk il-postijiet
li jiċċelebraw il-miliet tagħhom ħdejn il-baħar f'xi barbecue tajjeb jew f'xi għawma tajba. U ndunajt meta qatt tinfittex ftit illi l-gżira kbira tal-Madagaskar fl-Afrika, il-Bolivja ġewwa s-South America, l-Arġentina u l-Awstralja, is-South Africa u anke wkoll New Zealand daw prattikament jiċċelebraw il-miliet tagħhom fis-sajf. Filwaqt li l-pajjiżi li jiċċelebraw il-miliet tagħhom fix-xitwa hija Malta, l-Ingilterra bħall-Belt ta' Londra, Norway daw it-tlieta semmejniehom, imma għandek ukoll il-Kanada, l-Amerika u anke wkoll ir-Russja. Jiġifieri daw il-pajjiżi ishom qegħdin jiċċelebraw il-miliet tagħhom fix-xitwa. Issa jekk noqgħdu nittrikkjaw ftit qabel ma noħorġu għall-konklużjoni, ninnotaw li l-pajjiżi ishom bħal donnu qegħdin fuq post differenti. Dawk il-pajjiżi li jiċċelebraw il-miliet tagħhom meta jkunu fix-xitwa qegħdin fin-nofs in-naħa ta' fuq tad-dinja, filwaqt li dawk li jiċċelebraw il-miliet tagħhom fis-sajf qegħdin in-nofs ta' isfel fid-dinja. Infatti aħna d-dinja naqsmuha qisu min-nofs. Prattikament meta niġu biex nitkellmu fid-dinja nitkellmu b'din il-biċċa xogħol. Ngħidu dawk li qegħdin min-nofs il fuq qegħdin f'dak li ngħidu the Northern Hemisphere. Il-kelma hemisphere tfisser nofs sfera, nofs ballun. Mela inti għandek il-North Hemisphere u s-South Hemisphere, Southern Hemisphere. U għalhekk infatti hekk għandna dawk li qegħdin in-naħa ta' isfel u dawk li qegħdin in-naħa ta' fuq. Prattikament għandna in-naħa ta' fuq li qegħdin fix-xitwa fl-istess żmien, fl-istess ġurnata għandek in-nofs ieħor tad-dinja qiegħed fis-sħana, qiegħed fis-sajf. U allura il-mistoqsija tiġi okej, mela dak ifisser illi in-nofs tad-dinja jkun differenti jew l-oppost tan-nofs ieħor. Imma l-mistoqsija tkun x'inhi r-raġuni? Għaliex daqshekk? Nistgħu ngħidu li r-raġuni prinċipali li aħna għandna l-istaġuni huma differenti fl-istess żmien huwa proprju għaliex id-dinja hija tilted. L-aħħar darba wkoll konna semmejniha illi d-dinja fil-verità mhijiex eżatt dritt tad-dur imma hija kemm xejn mawġa. Infatti hija mawġa at 23.5 degrees. U din dal-axis li qed jagħmel dan id-dinja li qiegħda ddur at 23.5 degrees għan it-tilt tad-dinja joħloq dawn l-istaġuni differenti, ġifieri li kieku id-dinja ma kienitx tilted, ma kienitx imġemba xi ftit. Kieku aħna f'Malta u madwar id-dinja kollha, kulħadd għandu dejjem l-istess staġun. Imma rridu naqduha ma' ħaġa oħra. X'inhi l-ħaġa l-oħra? Irridu nżommu f'moħħna illi d-dinja qiegħda ddur fuq annifisha 24 hours, imma wkoll id-dinja qiegħda ddur madwar ix-xemx. Allura nistgħu ngħidu illi meta d-dinja qiegħda ddur madwar ix-xemx, fil-verità il-mod ta' kif qiegħda ddur madwar ix-xemx ma jkunx dejjem l-istess pożizzjoni. U minħabba din id-differenza fil-pożizzjoni se ikollna din id-differenza wkoll fl-istaġuni. Araw daqsxejn dan id-diagram li forsi qiegħed jurina ftit iktar aħjar. Pereżempju hawnhekk għandna meta d-dinja qiegħda f'din il-pożizzjoni għandek in-naħa ta' fuq tad-dinja li qiegħed fix-xitwa, fis-sajf, in-naħa ta' isfel qiegħed fix-xitwa. Min-naħa l-oħra meta d-dinja tiġi fin-naħa l-oħra għandi hawnhekk li n-naħa t'isfel tad-dinja qiegħda fis-sajf filwaqt li n-naħa ta' fuq qiegħda fix-xitwa. Mela innotaw ftit, mhux biss il-pożizzjoni fejn qiegħda fl-orbit madwar ix-xemx, imma wkoll it-tilt tagħha, il-mod kif hija tiġġenneb. Allura għaliex aħna ikollna s-sajf, għaliex aħna ikollna x-xitwa? Prattikament minħabba din ir-raġuni. F'Malta jkollna s-sajf, l-ewwel nett iridu nżommu f'moħħna li aħna qegħdin fin-Northern Hemisphere tad-dinja, ġifieri jekk naqbad il-globu, Malta qiegħda hawn fuq, qiegħda f'dan in-nofs tad-dinja fin-Northern Hemisphere tagħna.
Mela meta aħna nkunu fi żmien tas-sajf bħalma ħajkunu ftit ta' żmien ieħor, dak ifisser li n-Northern Hemisphere qiegħed iktar viċin tax-Xemx mis-Southern Hemisphere. Allura, il-fatt li aħna ser inkunu viċin iktar tax-Xemx ifisser li se nirċievu ħafna iktar sħana minn nofs l-ieħor. Filwaqt li meta aħna nkunu qegħdin fi żmien ix-xitwa, ifisser li l-Northern Hemisphere ser ikun kemm xejn iktar il-bogħod mis-Southern Hemisphere għaliex huma jkunu iktar viċin tax-Xemx. Allura aħna nkunu f'temp kemm xejn iktar kiesaħ minn tagħhom. Jekk niżżumjaw fid-diagram tal-ewwel għandna din il-biċċa xogħol. Ejjew naraw għaliex aħna f'Malta nkunu fis-sajf sħabna tal-Awstralja ikunu qegħdin fix-xitwa. Inżomm f'moħħi ż-żewġ affarijiet. Malta qiegħda fin-Northern Hemisphere, l-Awstralja qiegħda fis-Southern Hemisphere. Inkluż ukoll anke il-pajjiżi l-oħra li semmejna tal-Bolivja, l-Arġentina, l-Madagaskar u s-South Africa. Dawk qegħdin kollha fin-naħa ta' isfel fis-Southern Hemisphere. Jekk naraw dan id-diagram għandna hekk. Għandna din il-parti ta' fuq tad-dinja li kombinazzjoni Malta qiegħda f'dik iż-żona. Hawnhekk qiegħda ħarira iktar viċin tax-Xemx minn daw ta' isfel. Fejn l-aħwa din id-differenza żgħira ħatamel daqshekk differenza fil-klima u anke fl-istaġun hekk. Din it-tild żgħira li aħna qegħdin ħarira żgħira iktar viċin minn daw ta' isfel ser ikollna temp iktar sħun. Allura se jiġri aħna nkunu qegħdin fis-sajf hawn fuq, ħarira żgħira l-isfel għax qegħdin ftit iktar il-bogħod mix-Xemx huma ser ikunu fix-xitwa. Jgħaddu ammont ta' xhur tgħaddi nofs sena u nsibu ruħna in-naħa l-oħra u waraw issa x'għandna li għandna issa għandna din il-biċċa xogħol. Is-Southern Hemisphere li qegħdin hawn isfel, issa dawn qegħdin viċin tax-Xemx iktar minn pajjiżi li qegħdin hawn fuq. Mela huma qegħdin fis-sajf filwaqt li l-pajjiżi ta' hawn fuq bħal mija Malta se nkunu qegħdin fix-xitwa. U hawnhekk se jerġa' jfakkarna ftit dak li aħna niċċelebraw fi żmien il-miliet. Aħna fi żmien il-miliet għax inkunu kemm xejn iktar il bogħod mix-Xemx. Allura dak ifisser illi aħna nkunu qegħdin fix-xitwa filwaqt li sħabna tal-Bolivja, sħabna tas-South Africa, tan-New Zealand u tal-Awstralja li qegħdin fis-Southern Hemisphere huma kemm xejn iktar viċin tax-Xemx minnha qed jirċievu allura iktar sħana allura huma jkunu fi żmien tas-sajf. U minħabba f'hekk waqt li d-dinja qiegħda tdur ser ikollok postijiet li ser ikunu viċin iktar tax-Xemx minn oħrajn, allura mbagħad ser ikollok staġuni li huma differenti minn dawk ta' xulxin. Mela llum prattikament ħanagħlaqu qisu l-ewwel parti marbuta ma' Earth and Space. Prattikament s'issa tkellimna ftit dwar fl-ewwel lezzjoni kif tinħoloq il-ġurnata, kif jinħoloq il-lejl, imbagħad tkellimna wkoll kif tinħoloq is-sena. Prattikament dawn huma marbutin ħafna mar-rotation tad-dinja fuqha nnifisha u mal-orbit tad-dinja madwar ix-Xemx. Illum mbagħad tkellimna daqsxejn dwar l-istaġuni li huma differenti u għedna ir-raġuni li jkollna staġuni differenti hija minħabba l-pożizzjoni tad-dinja f'postijiet differenti madwar ix-Xemx imma wkoll minħabba it-tilt tagħha. Prattikament hekk ikollna staġuni ġodda. Jekk Alla jrid fil-lezzjonijiet li jmiss, issa se nibdew noħorġu ftit il barra mid-dinja u proprju ħaniltaqgħu mal-ewwel oġġett li qiegħed jagħmel orbit madwar id-dinja li huwa l-qamar u ħanitkellmu daqsxejn dwaru qisu x'jiġri meta jkun miexi f'postijiet differenti jinħolqu anke wkoll affarijiet differenti bil-qamar u għaliex aħna l-qamar daqqa narawh, daqqa ma narawhx, daqqa narawh f'xejp u daqqa f'narawh f'oħra. Sakemm imbagħad inkomplu noħorġu iktar il barra meta nitkellmu fuq il-pjaneti, nitkellmu anke wkoll fis-solar system tagħna, fuq il-galassja tagħna, fuq l-univers
u ħafna mistoqsijiet oħrajn. Hekk ħaġa li nistidinkom hija li jekk ikollna xi xogħol marbutin ma' assignment wieħed għandu ċ-ċans li jaħdem dan ix-xogħol marbut anke wkoll ma' dan is-suġġett. Minn oħra tkun ħaġa sabiħa li wieħed ikompli jaqra u jfittex fuq kodba fuq l-internet fuq dokumentarji fuq dan is-suġġett interessanti. Sakemm nerġgħu niltaqgħu l-aħwa ħudu ħsieb intom, ħudu ħsieb anke wkoll il tad-dar u komplu selluna għalihom sakemm nerġgħu niltaqgħu is-sliem lilkom.